Kien il-ħadd filgħodu, ħadd il-festa. U barra il-briju kien jinħass fl-arja, jinstema' qabel ma jidher. U l-qnipel kienu qed idoqqu biex isemmaw leħinhom ukoll. Albert stiednu jmorru mixja żgħira madwar ir-raħal. Petrell ma kienx għadu rrabjat. Il-mixi dejjem kien iserħu jikkalmaħ. Kienet joxa jara dawn it-toroq fil-ġmiel u żbuħija tagħhom, mhux mitluqin bħalma kien le magħhom l-ewwel darba bħala ġuvni ta' 21 sena. U lanqas imraqqajn imsewwin b'xi mod jew ieħor bil-mezzi possibbli fi snin ta' wara, meta dawk li kienu baqgħu fir-raħal ippruvaw jerġgħu jagħtu sura denja lid-djar u r-raħal tagħhom biex forsi jagħtu sens u definizzjoni aktar b'saħħitha lill-identità tagħhom. Il-kuluri kienu neqsin f'dawn iż-żminijiet tal-ġejjieni li diġà kien għadda għal Petrell. Il-kuluri huma lussu beda jaħseb. U l-indafa u l-ordni wkoll. Il-lussu ta' komunità li m'għandix ħsibijiet koroħ fuq moħħha. Li tgħix fil-libertà u mingħajr biżgħat. Li l-win u l-fwejjaħ jiġu wara li nkunu qdejna l-ħtiġijiet bażiċi kollha biex nibqgħu ħajjin u jkun fadlilna l-ħin, il-mezzi u l-enerġija biex niksbuhom. Fi żmieni, kompla jaħseb Petrell, l-ħin, l-mezzi u lanqas enerġija ma kien jifdlilna sa ma tintemm il-ġurnata. Nofsinhar, qallu Albert, hekk kif qabdu jdoqqu l-qniepel tal-Knisja. Did-darba biex jindikaw il-ħin l-aktar sagru fil-ġurnata, il-ħin fejn ix-xemx tkun l-ogħla, simbolu indiskutibbli tal-kobor tagħha, u għalhekk ħin it-talb. Iżda l-poet tal-Maltin, il-ħin indiskutibbli għall-ikel. Petrell waqaf jisma' l-qniepen u ftakar fl-ewwel darba ħafna snin ilu li kien lemaħ waħda minnhom mixħuta mal-art fuq it-tsuntir, qalb it-tifrik, sikta. Ħlifa t-tektik tax-xita li kienet qed taħbad magħha. Bdew mixjin lura lejn id-dar, fejn sabu lil Veronika u lil Mari jistennewhom biex bħal bqija tal-Maltin jinġabru għall-ikla ta' nofsinhar. Intbaħt waqt dik l-ikla ta' nofsinhar li l-ħin tiegħi f'da' żmien kien wasal fi tmiemu. Kont ftit sik qed nosserva inħares lejn l-uċuħ ta' tliet min-nies li kont sirt naf sew f'temp tant qasir. Erba' tiem, il-ġranet allokati għalija biex insir naf iktar. Iżda x'sirt naf verament? Ġmajt mistoqsijiet iktar minn tweġibiet. Iżda rrieda li nikseb tweġiba għalihom kienet donna ddajfet. Erba' tiem, il-ġimgħa, it-tieni jum tiegħi hawn kien il-jum ta' Mari. Ta' Veronika kien is-sibt u Albert il-ħadd. Il-ħamis kont diġà kważi nsejtu. Il-ħamis kien għal-ħażebbuċ.